Doreen Micallef twildet il-Furjana u studjat il-filosofija u l-letteratura moderna Ewropea fl-Università ta' Malta. Speċjalizzat fil-letteratura Maltija u Ingliża u kisbet MA fil-letteratura, diploma fir-relazzjonijiet umani u diploma fit-teorija politika. Doreen rebħet ir-Rediffusion Golden Start lid-darbiet għall-aqwa teledrammi fl-1969, fl-1971 u fl-1972 u natat il-Phoenicia Cultural Award fl-1984. Uħud mill-poeżiji tagħha deru f'rivista tal-poeżija fl-Istati Uniti. Doreen Micallef ippubblikat kemm poeżiji kif ukoll proża, uħud mix-xogħlijiet tagħha deru fl-antoloġiji Linji ġodda u l-ħna mkisra, editjati mill-Prof Peter Saracino Glott. Il-pubblikazzjoni tagħha huma Fit-triq tal-Empirew, Wiċċ im'Wiċċ u drammi oħra, De Profundis u Il-leġġenda tal-lejl. B'xorti tajba, id-dar tal-poetessa magħrufa Doreen Micallef illum għadha sservi ta' dar għal-lingwa u l-letteratura bħala sede tal-Akkademja tal-Malti. Fir-rokna li jmiss, se nirfsu f'din ad-dar sabiex nitalmu aktar dwar l-użu tagħha. Doreen Micallef wara li mietet hi kienet uriet ix-xewqa wkoll li d-dar tagħha tingħata tifkira lil xi jaqda letterarja. U Mario Zoppardi, il-poeta Mario Zoppardi flimkien ma' Francis Gallia u bl-għajnuna kbira tal-Ministru Luis Gallia wettqu din ix-xewqa tagħha. U għaddew il-ċwievet biex ngħidu hekk lill-Akkademja fl-2005. Meta morna naraw id-dar, sibna li fil-verità ma kienx f'qagħda daqshekk tajba u abitabbli u fil-fatt kellhom jgħaddu xi snin bil-għajnuna ta' Carmenu Zoppardi, dak iż-żmien President tal-Akkademja tal-Malti, biex finalment dar ġiet rinnovata u stajna nużawha bħala sede tal-Akkademja. Fija, ovvjament, inżommu l-arkivju li ġi organizzat tajjeb ħafna minn David Agius Muscat. Ovvjament, nagħmlu l-laqgħat tagħna tal-kumitati u sottokumitati. Fid-dar żammejna l-memorabilia wkoll, xi memorabilia ta' Doreen, hemm it-typewriter tagħha, ċertifikati u tifkiriet oħra, mhux għax kemm hemm ħafna għax fil-verità ħafna mill-affarijiet kienet qassamu mutatihom lill-ħbib tagħha. Kollox kienet qassamu mutati. Però ġifieri hemmhekk ukoll qegħdin nibnu librerija bil-pubblikazzjoni tal-membri. Ġifieri d-dar tagħha għalkemm forsi bħalissa maħniex nużawha, ma hija mħarsa miżmuma tajjeb ħafna. Il-post nixtiequ li jkun frekwentat ukoll biex isiru workshops u seminars, postijiet bħal dawn għandna nħarsuhom fl-opinjoni tiegħi. Ġifieri jiena qed niftakar fil-post li kienex fih Dunkarm fit-triq li fran il-Belt. Saru diversi tentattivi biex dan il-post jiġi rinnovat, hemmhekk Dunkarm kiteb l-aqwa poeżiji tiegħu u sfortunatament għadu post mitlu u abbandonat, ma nafux se jiġri minnu. Vri postijiet bħal dawn u koll anke fej kien ħadem il-moviment għaw minn letterarju ta' min wieħed jieħu ħsiebhom u jżommhom anki għall-prestiġju tal-pajjiż. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.